Xarmejn ġeja dal-waqtu ħanibdew. L-iktar li ħatati dettalji bħalissa ħajkunu fuq il-kas tal-bieraħ. Ġifieri mbagħad any other updates what jista' jkollna, ovvjament ħantukom il-każijiet li ġew swab s'issa, m'għandniex iktar każijiet pożittivi ġifieri apparti tal-bieraħ. U ħantikom naqra dettalji tekniċi fuq il-każ. Bonġu li kulħadd, grazzi tal-li ġejtu kmieni dal-għodu. Bħalma smajtu wkoll fl-istqarrija li ħriġna l-bieraħ tard fil-għaxija, issa aħna għandna r-raba' każ li ġie ikkonfermat. Ġifieri issa aħna kellna cluster ta' 3 persuni li ġie importat mill-Italja, dak li konna informajnikom qabel, u l-bieraħ tard fil-għaxija ġie konfermat każ ieħor li kien ukoll importat mill-Italja. Dan huwa persuna li għandu 49 sena li huwa barrani, tajjeb ngħidu wkoll li mhuwiex Taljan, jgħix hawn Malta u jaħdem hawn Malta. Dan il-persuna flimkien mal-familja tiegħu siefer fit-23 ta' Frar mar l-Italja tru Treviso u mar holiday Alto Adige u ġlura fis-27 ta' Frar. Sa dan it-tant l-persuna u ħadd mill-familja tiegħu ma kellu sintomi, però fil-5 ta' Marzu il-persuna żviluppa id-deni. Dan għamel kuntatt magħna l-bieraħ, aħna morna għandu u għamilnielu l-iswab, inħadmet fil-laboratorju tagħna u r-riżulta li huwa pożittiv għal COVID. Kif ir-riżulta pożittiv u ġie konfermat, aħna għamilna l-arranġamenti biex dan il-persuna ġbarnieh mid-dar tiegħu, ħadnieh Mater Dei
u tajjeb ninformakom li huwa jinstab fi stat ta' saħħa tajba u kważi m'għandu l-ebda sintomi. Li għamilna wkoll aħna bħala mezz ta' provokazzjoni ħadna l-kumplament tal-familja li għal-partner u l-adolescenti u dawn ħadd minnhom ma għandhom sintomi, però żammejnihom ukoll iżolati ġa Mater Dei qegħdin insegwu s-saħħa tagħhom u anke għamilnielhom swabbing biex aħna naraw jekk humiex pożittivi jew le despite li m'għandhomx is-sintomi. U jkollna riżultati ta' dawn il-persuni iktar tard illum stess. Importanti meta aħna għamilna l-evalwazzjoni tal-persuna, rajna li dan il-persuna għamil is-self-quarantine wara xi ftit ġranet mhux mill-ewwel. Però tajjeb ngħidu li mill-informazzjoni li għandna hija li meta kien bis-sintomi u kien qiegħed diġà ġewwa u ma marx xogħol laqgħu waqqas il-partner tiegħu u t-tifla aqqas kienet marret skola anqas, jiġifieri waqt il-ħin li kien il-persuna bis-sintomi, allura hemmhekk aħna ir-riskju huwa ħafna inqas li tinferex lil ħaddieħor. Għamilna wkoll eżami ta' ma' min kellhom kuntatt dawn il-persuni waqt li kien fis-sintomi, kien fid-dar tiegħu però sibna li kien hemm kuntatt ġad-dar stess ma' żewġ persuni oħra. Dawn il-żewġ persuni aħna identifikajnihom bl-għajnuna l-kooperazzjoni tal-pazjent stess u dawn jinsabu tajbin m'għandhom l-ebda sintomi, però għamilnielhom kwarantina mandatorja għaliex dawn huma close contacts u qegħdin insegwuhom ħalli naraw jekk matul iż-żmien ta' 14-il ġurnata minn meta kellhom l-aħħar kuntatt jekk jiżviluppawx is-sintomi. Din hija sitwazzjoni oħra ta' każ ieħor li aħna qegħdin nistennew li niskopru iktar u għalina l-fatt li niskopru l-każijiet minn bandu huwa tajjeb għaliex la darba inti tiskoprihom inti tkun tista' tiżolhom, tara min kienu l-kuntatti tagħhom u hemmhekk inti wkoll tagħmel kwarantina tal-kuntatti li huma close. Allura din hija sitwazzjoni li aħna qed naħdmu bħalissa dak ngħidulu active case finding biex inti taħu dawk il-miżuri ta' public health protection ħalli kemm jista' jkun nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Ma hemmx lok ta' allarm importanti, nerġgħu nfakru, din hija sitwazzjoni li qed tiġri f'pajjiżi oħrajn, qegħdin jagħmlu dan l-active case finding u jsibu l-każijiet u nibqgħu nappellaw lin-nies aħna li huwa importanti ħafna li jekk hemm xi ħadd li diġà sifer lejn postijiet bħalma qegħdin taraw l-iktar li huma affettwati huma n-nord tal-Italja. Allura l-appell tagħna huwa li jagħmlu self-quarantine għal 14-il ġurnata minn meta huma telqu minn dak il-post fejn seta' kien hemm l-espożizzjoni. Għax bħalma qegħdin taraw iż-żewġ każijiet li kellna kemm huwa importanti u naqsu r-riskju li jista' jkun hemm nies oħrajn li jkunu affettwati. Importanti ħafna li jekk ikun hemm xi nies li marru f'postijiet li hemm riskju, importanti li ċemplunna fuq il-helpline tagħna ħalli aħna nagħmlu assessment tar-riskju tagħhom, assessment tas-sintomi li qegħdin ikollhom, bħalma qegħdin taraw is-sintomi huma very mild u aħna nagħmluhom it-testijiet meħtieġa wkoll. Bħalma tafu wkoll illum iktar tard ħaniftħu l-ħabb ukoll tat-testing. Tajjeb ngħidu wkoll li sa issa għamilna diversi testijiet, fatti għamilna 265 tests fuq nies li kienu skont il-case definition, jiġifieri kellhom sintomi ta' deni, sola, jew inkella qtuħ ta' nifs u kienu f'postijiet fejn hemm iktar riskju ta' trasmissjoni. U barra minn hekk ukoll aħna bqajna għaddejjin bis-sentinel surveillance ta' dawk il-każijiet ta' pneumonia jitlu isptar, avolja ma jkollhomx travel history u sa issa għamilna 369 swab oħra u dawn kollha kienu ħarġu negattivi wkoll. Ġibek aħna nkunu qegħdin naraw jekk barra dawk in-nies li aħna qegħdin nagħmlu focus fuqhom dawk li sifru, qegħdin ukoll nagħmlu wkoll focus ta' sentinella biex naraw jekk għandniex xi każijiet aħna f'Malta barra minn dawk li sifru wkoll. Tajb infakru wkoll li aħna kontinwament qegħdin nagħmlu evalwazzjoni ta' li huma dawk il-reġjuni u l-pajjiżi fejn hemm l-iktar riskju ta' trasmissjoni. Aħna kuljum għandna t-tobba speċjalisti tas saħħa pubblika li qegħdin jaħdmu minn hawnhekk f'dan id-direttorat li jagħmlu evalwazzjoni ta' x'qed jiġri barra minn Malta
assessment ta' l-numri li għatuna laqda dinija tas-saħħa imma wkoll għandna links diretti mal-pajjiżi infushom ħalli iktar ikollna dak ir-real time information. U hemmhekk aħna qegħdin nagħmlu assessment biex hekk aħna nkun nistgħu niggwidaw lin-nies u anke niggwidaw skont il-min għandu bżonn isirulu t-testijiet. Mar-reġjuni li semmejna tal-Italja qabel aħna żidna Marche u Toskana għaliex rajna li hemmhekk qiegħda tiżdied ukoll għal żidnihom ma' dawk il-high risk areas li aħna nappellaw in-nies li jekk marru f'dawn il-postijiet jagħmlu il-kwarantina u anka jekk ikollhom is-sintomi aħna nagħmluhom it-testijiet. Tajjeb insemmi wkoll il-helpline għaddej, jekk tridu wara tistgħu tittawlu wkoll, hemm il-nistana, tajjeb ninkoraġġuhom għaliex hemm ħafna ħidma għaddejja, 24 hours għaddejjin il-ħin kollu, in-nies qegħdin iċemplu ħafna. Nappella minn hawn lin-nies li hemm il-website covid19health.gov.mt, ġifieri jekk jistgħu ifittxu l-informazzjoni hemmhekk l-ewwel, u mbagħad jekk ma jsibux l-informazzjoni kollha li hemm bżonn jistgħu jċemplu lna l-helpline. Ħalli kemm jista' jkun il-helpline inħalluha wkoll għal dawk in-nies li għandhom sintomi u jridu jsaqsuna iktar informazzjoni. Kellna wkoll mistoqsijiet fuq il-helpline tagħna peress li saret il-lockdown tal-Italja, Maltin li qegħdin l-Italja bħalissa u jridu jiġu lura. Mek helpline ukoll li mhux immanjat minn da dipartiment imma tajjeb insemmuhulkom li huwa 2204 2200. Jiġifieri jekk tagħmlu messaġġ fuq dan ukoll tajjeb għaliex hemmhekk inkun nistgħu ikollhom lajnuna għal dawk il-Maltin li bħalissa qegħdin l-Italja. Dak l-informazzjoni li xtaqna ngħidulkom jekk għandkom xi mistoqsijiet dwar dan il-każ. Semmejna li hemm kerba każijiet għandhom ta' nies qegħdin kwarantina f'infectious diseases unit. Kemm għandha sodod u jekk mhux qegħdin joqgħdu kollha f'infectious diseases unit, dejn tużaw the other extra hubs? Mela, aħna jekk tħares, mela għandna 3 każijiet tajjeb li tal-familja li daħalna nhar is-Sibt li aħna żammejna l-familja kollha, ġifiet tifla l-oħra wkoll li kienet negattiva wkoll għalissa żammejnihom l-isptar. Daħalna dal-lejl, suppost daħalna wieħed, però aħna ħassejna li għandna ndaħluhom it-tlieta ħalli aħna naraw x'joħroġ ukoll it-test tajjeb, ħalli aħna kemm jista' jkun nipproteġu. Mela, l-infectious diseases unit għandha 18 sodda available. Però bħalma semmejna wkoll aħna għandna faċilità oħra ta' 12 sodda. Jiġifieri aħna hemmhekk issa nibdew nieħdu d-deċiżjonijiet jekk iżgħat ma jkollna każijiet niddeċiedu fejn aħna nittransferjaw dawn il-pazjenti li hemm. Għaliex bħalma semmejt, l-ebda minn dawn il-pazjenti li kellna sa issa literalment ma kellhom bżonn kieku jidħlu l-isptar. Daħalnihom l-isptar biex aħna nsegwuhom, imma mela dawn huma n-nies li qegħdin mela għandna dik il-familja ta' 4 li daħlet is-Sibt. U għandna din il-familja ta' 3 li qegħdin mela dik il-persuna li kienet iltaqat ma' persuna fit-Czech Republic, dik qiegħda quarantine fid-dar tagħha. Tajjeb? Okay? U allura issa in mandatory quarantine għandna wkoll 2 oħra li huma relatati ma' dan il-każ li kellna ta' dan il-lejl. Mela biex inkunu ċari mela din il-persuna. U għandna wkoll biex inżid il-preparazzjoni ta' boffa bħalma diġà semmejna. Il-persuna waslet fis-27 ta' frar, fil-5 ta' Marzu beda d-deni. Eżatt. To be clear, mis-27 ta' frar sa' 5 ta' Marzu din il-persuna u familja tagħha m'għamlitx il-kwarantina. Mill-informazzjoni li għandna li m'għamlitx kwarantina l-jumejn, mbagħad bdiet fis-self-quarantine fid-dar tagħha stess. Jiġifieri l-iktar punt importanti kruċjali għalina huwa li waqt li kellha sintomi din il-persuna ma kienx qiegħda barra. Allura hekk inti tnaqqas il-kuntatt ma' nies oħrajn. Fi ftit ġranet oħra se jsiru dawn l-events fosthom St. Patrick's Day. Mass events jiltaqgħu numri ta' nies. Bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika, ma taħsibx li dawn l-events għandhom jiġu kkanċellati? Iva, illum stess, dal-għodu stess, qed tiġi diskussa din is-sitwazzjoni u iktar informazzjoni tingħata wkoll fi stqarrija li ħajjagħmel id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa, Chris Fern, fl-4 mill-Parlament. Meta ngħidu wkoll semmejna l-bieraħ il-Prim Ministru qal li l-MSF
messaġġi grandjoża mhux se tidħol. Kemm in-nies ma nafx ġifieri kemmx Maltin abbord fil-każ se jiġri. U anke l-Maltin li forsi issa qegħdin l-Italja ġifieri għalissa x'inhi s-sitwazzjoni. Mela, aħna llum kienu ħajtlu żewġ cruise liners, konna diġà preparati hemmhekk biex ikun nistgħu nagħmluhom it-thermal screening, kellna diversi laqat ukoll mal cruise liner terminal biex naraw x'inhu l-aħjar mod li jinżlu, però issa la darba tieħdet deċiżjoni li ma jinżlux, hemmhekk li ma jidħolx il-vapur hija sitwazzjoni differenti. Sa fejna fina mill-informazzjoni li għandna ma kienx ħajkun hemm Maltin li qegħdin fuqu, tajjeb, però din is-sitwazzjoni qiegħda tiġi konfermata u anka dawk in-nies bħalmet qabel li kienu qegħdin fuq xi vapur jew x'imkien fil-Mediterran jew inkella qegħdin l-Italja, hemmhekk tru l-ambaxxata qed isiru l-arranġamenti biex ikun jistgħu jiġu lura. Jekk ikollna nies li ġejjin minn areas fejn huma high risk, tajjeb, aħna dawk qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni li huma jagħmlu self quarantine bħalma konna qegħdin nagħtu l-informazzjoni dwar l-aħħar ġimgħat biex jekk ikollhom xi sintomi ma jkunx hemm espożizzjoni lin-nies u anke li jekk ikollhom is-sintomi jkellmuna. Saħar mistoqsija minn naħa tiegħi bħala prevention forsi għatem anke barra min għadu mhux qed jirrealizzaw ukoll. Meta wieħed jieħu bidejn in-nies, jiltaqa' ma' xi ħadd bewsta meta tiltaqa' ma' xi ħadd bews ieħor. Mela, aħna qegħdin insaħħu l-kampanja tagħna kontinwament li bażikament bħalma qegħdin taraw warajna qed nimxu fuq it-3 Cs li inti persuna jagħmel containment, jiġifieri jekk ma jiflaħx ma jmurx l-iskola, ma jmurx għax-xogħol, importanti ħafna li jekk persuna jaħsel idejh il-clean, il-ħasil tal-idejn li huwa importanti ħafna u anka importanti li jekk inti tagħtas jew tisol, inti tagħtas u tisolġa tixju u dik it-tixju mbagħad inti tarmija ħalli dawn ma jinferxux il-mikrobi. Cleanliness ma' kullimkien. Importanti ħafna iva, illum forsi rajtuhom fuq is-social media li hemm metodi ġodda ta' greetings, tajjeb, li waħda minnhom hija li tista' tmiss id ma' id, tajjeb ma' xulxin, issa wara li tilqu nistgħu nagħmluha jew inkella wkoll hemm metodu ta' greeting sieq ma' sieq, xi ħaġa li inti ma tmiss l-idejn ma' xulxin. Importanti ħafna hija il-ħasil tal-idejn u importanti ħafna li xaħna kun qegħdin immissu ma' xulxin. Qegħdin immissu ma' surfaces ta' kull imkien u allura importanti li aħna nevitaw li aħna nieħdu handshakes ma' xulxin, nevitaw li nkunu close ma' xulxin il-greetings tas-soltu li nagħmlu għaliex nafu li inti jekk tkun close ma' xi ħadd li anke għandu bidu ta' sintomi, iċ-chances li joħduha hija hemmhekk. Aħna l-appelli tagħna huma li kull persuna mhux biss dawk in-nies li sifru, imma kulħadd kull min għandu respiratory symptoms importanti li jieħu dawn il-miżuri ta' protezzjoni li aħna qegħdin nkomplu nħeġġu għaliex it-tifrix ta' mart importanti li nikkontrollaw. Daħħarin kien hemm diversi appelli min-naħa tal-unions fosthom l-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-MAM, sabiex jieqfu titjiriet mill-żoni affettwati u ovvjament il-pajjiżi affettwati. Ma taħsibx li kieku din il-miżura tieħdet minn qabel kieku daw il-persuni li ġew mill-Italja ma kienx ikollna każijiet ta' coronavirus Malta. Aħna kull miżura li qegħdin nieħdu qegħdin noħduha pass u f'ħinijiet li huma proporzjonat mas-sitwazzjoni li qed ikollna. Ma taħsibx ma setgħu jiġu evitati kif twaqfu ma titjiriet il-qajja il-mam. Mela, aħna dejjem konna qegħdin ħriġna wkoll bl-appelli tagħna ta' non-essential travel, jiġifieri lin-nies konna qegħdin nafżawhom x'inhuma r-riskju wkoll tal-post u kien għalhekk li aħna ħriġna dak ir-rakkomandazzjoni numru ta' ġranet ilu issa biex in-nies jekk vera m'għandhom bżonn imorru ma jmorrux u għamilnielhom faċilità wkoll ta' in-nies li jekk imbagħad ġew lura wara li ddeċidew imorru ennihom ukoll biex billi tajnihom il-quarantine leave ħalli żgur huma la darba marru mbagħad joqogħdu d-dar u ma joħorġux. Ħan nipprovaw il-lestur kulħadd għax għandha Tajjeb, mela diġà weġibtek. Kif qed ngħidu diġà naħseb weġibtek hija li inti kollox proporzjonat skont iż-żmien. Minħabba li kien hemm xi tfal ġew lura misqarrija u ma qagħdux fil-kwarantina. Jekk tafx bihom u xi miżuri se
Mela, bħalissa l-lista ta' areas fl-Italja u kol pajizi dik il-lista li semmejna tajjeb li huma dawk l-areas ta' Northern Italy, li għandek Lombardija, Emilia Romagna, Veneto, Marche, Piemonte u Toskana li dawn hemmhekk qegħdin nagħmlu recommendation ta' self-quarantine. Jiġifieri jekk hemm miżuri oħrajn li l-iskejjel min-naħa tagħhom huma jixtiequ jieħdu huma din hija f'responsabilità tagħhom li huma jistgħu jieħdu dawn il-miżuri. Iva. Tajjeb ngħidu li aħna kif qedtilkom fil-bidu qegħdin nagħmlu l-assessment kuljum tar-riskju ta' kull post, tajjeb. Barra l-Italja li jekk tħarsu lejn l-istatistika hemm diversi areas oħra fl-Ewropa fejn diġà hemm numru ta' każijiet u aħna noħorġu rakkomandazzjonijiet tagħna skont is-sitwazzjonijiet li jkunu qegħdin jiġru f'kull pajjiż. Għamilt referenza għan nies li qegħdin cruise liners, però nies Maltin u Taljan li qegħdin l-Italja maqbudin fil-lockdown. X'effert qed isir biex inġibu lhom? Iva, dak hemm komunikazzjoni bħal mettilkom bl-ambaxxata u wkoll għadni kemm tajtkom il-helpline li n-nies li qegħdin hemmhekk jekk tistgħu tmexxu dan il-helpline ħalli huma jikkomunikaw ma' dan il-helpline u jkun jistgħu jgħinuhom. U n-nies qed isaqsu wkoll f'incubation period, ġifieri sintomi għadhom ma ħarġux. Jekk tista' jittieħed xorta il-virus, jekk pereżempju bniedem jagħtas anke jekk m'għandux sintomi bniedem aħġieli, dak il-każ xorta jista' jkun hemm spread. Din hija mistoqsija li qed issir ħafna riċerka fuqha bħalissa ftakru li dan huwa virus ġdid. Mill-informazzjoni li għandna sissa mill-evidenza ħarġet hija li l-virus jibda jiġi trasmess meta fil-bidu anke mill-bidu tas-sintomi, ġifier persuna jħossu ftit għajjien jista' jkun li hemmhekk jista' jiġi trasmess. La darba persuna jkollu latisu s-sol hemmhekk dak huwa simptomatiku allura hemmhekk inti hemm ir-riskju li inti jista' jkollok trasmissjoni. Dr. Gaċi, nifhem li l-darba l-sintomi għadu ma ħarġux il-riskju ta' trasmissjoni huwa inqas. Però jidher li hawn numru ta' nies li qegħdin xorta jinjoraw dan ir-rakkomandazzjoni biex isir kwarantina. Kemm serja din il-nies qegħdin jinjoraw is-self-quarantine. Ġifieri dawn in-nies jistgħu literalment iġibu fix-xejn l-efforts kollha qed isiru mill-awtoritajiet tas-saħħa. U anke forsi għal dawk illi għadhom kif ġew mill-Italja f'dawn l-aħħar ġranet u li m'għandhomx s'issa sintomi, ma qed ikollna aħna ħafna mistoqsijiet isma' għandi għalfejn inkwita. X'inhu il-messaġġ tiegħek? Il-messaġġ huwa qed nappellaw għar-responsabilità mingħand kulħadd. Kulħadd jista' jagħmel il-parti tiegħu intom bħala media qed tagħmlu l-parti tagħkom li hija tajba ħafna qed waslu l-messaġġi tagħna. Aħna mill-gvern qegħdin nagħmlu l-almu tagħna biex aħna naqbdu l-każijiet nikkontenjawhom bħalma rajtu ħadna l-miżuri meħtieġa. Għandna l-pjan ta' kontingenza, però l-pubbliku huwa importanti li jekk huma ddeċidew diġà xi sena u ma diġà kienu marru u ġew lura jew inkella ġejjin lura, importanti ħafna din ta' self-quarantine li għandna responsabilità tal-persuni illum il-ġurnata kulħadd jaf x'inhuma r-riskju kemm għalih imma wkoll jista' jkollok anzjani li inti tista' tmur ma' ġambhom jekk inti ma tagħmilx is-self-quarantine. Il-post tax-xogħol ma tistax poġġih f'riskju għaliex jista' jkollok nies li huma b'saħħithom li forsi taqbadhom u ma jiġrilhom xejn. Imma jista' jkollok nies li għandhom comorbid conditions bħal mart tal-qalb, mart respiratorju, jew inkella għandhom iktar żmien, allura inti tkun qed poġġihom f'riskju u għalhekk li aħna nappellaw għal responsabilità biex dawn nies li marru barra f'dawn ir-risk areas u issa ġejjin lura jew diġà ġew u għadu m'għaddewx l-14 il-ġurnata nappellaw għal responsabilità kbira f'din is-sitwazzjoni. Naħseb jiena ħadd ma jixtieq li nkun nistgħu nferxu dan il-mart hawn Malta wkoll u allura b'responsabilità nistgħu nikkontrollawha. Tajjeb ngħidu li issa bil-mezzi li ttieħdu wkoll ta' li twaqfu l-flights tajjeb għall-areas fejn huma, hemmhekk waħedha ħajonqsu dawn in-nies li setgħu marru għal dawn il-postijiet. Jiġifieri n-numru ta' nies li diġà marru huwa limitat ħafna u aħna konna diġà bdejna wkoll kollaborazzjoni mal-airlines biex fil-fatt jgħidulna min kienu n-nies biex inkun nistgħu aħna niffollowjawhom. Però din issa m'għadix tot għaliex dawn il-flights twaqfu. Iva, mela,
ma dan ir-raġel ftakar li uġi on the 27th u beda bis-sintomi on the 50 ġvil perjodu minn dak iż-żmien kien ħafna, ġifieri hemmhekk ma kellhom l-ebda risk iktar milli kieku ma ġas ġejjin minn post ieħor, f'dal każ m'hemmx bżonn. Fil-każ tal-li kellna nhar is-sibt aħna għamilna kuntatt mal-airlines tajjeb u n-nies li kienu fuq l-istess flight, mhux għax vera kellna daqshekk bżonn għaliex kien hemm diġà numru ta' ġranet, però l-ġranet kienu ftit u aħna ridna nieħdu additional precautions. Però f'dan il-każ il-perjodu kien ħafna itwal. U biex inkunu ċar fuq il-raba każ, da ġifieri ma marx għax-xogħol meta ħareġu l-ewwel sintomi. Ma marx minn meta ġilura ma kienx għadu daħal xogħol. Law l-partner tiegħu ma marru xogħol u anqas it-tifla ma marret skola. Qed naqra ftit kummenti tan-nies fil-fatt iktar ħaġa li qed tinkwithom huwa dawn il-jumej biex niċċarawha. Iva. Dawk il-jumej seta' dan trasmetta il-virus għaliex qed naqra kummenti u dik hija l-iktar ħaġa li sa n-nies qed jistaqsu fuqha dawk il-jumej li dan ir-raġel għamel. Iva, aħna nafu eżatti wkoll fejn mar dal-persuna f'dan il-jumejn tajjeb u bħalissa qegħdin nagħmlu l-assessment tagħna f'dawn il-jumejn, però nistgħu nassiguraw li f'dak il-jumejn ma kellu l-ebda sintomi. Aħna bħala precautions nieħdu contact tracing minn ġurnata jerġa' qabel bdew is-sintomi. Ħalli aħna nkunu żgur ġifi morna oltre mill-case definition anke li toħroġ li CDC li tgħidlek minn meta jibdew is-sintomi. Biex nkunu ċari, ġifieri issa qed naqra. Fis-sens li jekk dan ir-raġel l-ewwel jumejn ma kellux sintomi. Iva. Hemm ċans li dan ma ħadix meta kelli Italja u ħadha minn hawn. Le, inti għandek incubation period ta' 14 days, tajjeb, ġifiri uġi lura on the 27th, tajjeb, ġifiri għadu within that period of the incubation. And the likelihood hija li inti l-persuna ħadha minn dak il-post fejn kien hemm numru ta' każijiet sew. Il-ħabb il-ġdida. Iva. Qiegħda viċin San Vincenzo de Paul. Diġà kien tħabbar ukoll il-lokalità tagħha f'press conference li jagħmel Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern li informajnikom li dan qiegħed ħalluha. U bħala concern ukoll qed neġgħu aħna bħala media, hemm numru ta' nurses li qegħdin jinkwetaw għaliex Mater Dei m'għandhomx N95 masks u m'għandhomx il-waterproof gowns. Din hija inkwetanti għal u ovvjament tista' tgħin fil-firxa tal-virus. Mela, l-PPE li għandhom in-nies ta' Mater Dei għandhom huwa dak il-PPE li huwa rakkomandat mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa u anka rakkomandat mill-ECDC. Tajjeb li inti għandek mask. Huwa il-PPE huwa available u hemm training għal dawk in-nies li ħajkollhom kuntatt ma' persuni li huma jista' jkollhom dawn is-sintomi, tajjeb, hemm il-PPE li huwa available għal kulħadd. Għamilna wkoll parteċipi aħna qegħdin fil-Joint Procurement tal-Unjoni Ewropea fejn flimkien il-pajjiżi Ewropej inaqdu flimkien fejn l-Unjoni Ewropea tixtri l-aħjar il-bis protettiv skont l-evidenza għal pajjiżi kollha. Bekk aħna barra li għandna l-ħażna tagħna li diġà qiegħda adekwata, aħna nkomplu nżidu il-ħażna li għandna tru dan il-Joint Procurement mal-Unjoni Ewropea. Staff tal-isptarijiet privati qed jinkwetaw li peress m'għandhomx maskri qed jidħlulhom walking clients u forsi kapaċi jkunu at risk. Mela, aħna għamilna arranġament ilna mill-ewwel jiġifieri li l-privat, inkluż anke l-general practitioners mill-privat, jistgħu jieħdu mill-PPE li għandna aħna. Infatti għandna arranġament biex huma jkun jistgħu jieħdu mill-PPE li għandna aħna wkoll. Tajb ukoll ngħidu lil GPs għamilnilhom diversi talks ukoll biex aħna nkun nistgħu nispjegawlhom kemm is-sitwazzjoni, kif ukoll għamilnilhom da training dwar kif jilbsu u jneħħu l-PPE fejn ikollhom bżonn huma. Ir-raġel għattu li ma marx għax-xogħol, dan kif se jikkonfermaw? ċekkjajtu mal-post tax-xogħol tiegħu? Mela, dan ikkonfermajnieh li huma marx għax-xogħol. ċekkjajtu mal-post tax-xogħol. Thank you very much. Issa jtidu kommenti mal-Professor Gawci nistgħu nagħmlu individwali. Thank you very much. Okay, after all.